Eżis aħwa Maltin u għawċin illum għandi waħda mit-tfal li ħatkellimna u twassilna l-kelma tal-mulej għan il-qaw il-kelma tal-mulej minn qalbna fi Ġesu Kristu. Amen. Thank you, Pastor. Grazzi Ġesu. Thank you ta' dan il-privileġġ li il-Pastor sejjaħ li għal darboħra biex nixxerja dan il-messaġġ li il-mulej tafali fuq qalbi għal-Knisja tal-mulej. Grazzi Ġesu. Aħwa, aħna, grazzi mulej, aħna maħna xejn mingħajr Alla, fih għandna l-vittorja, għandna l-fidwa, għandna l-maħfra, għandna l-fejqan, għandna l-milja ta' kollox, għandna kollox fih. Però ma nistawx ma nsemmux li għandna pakket mill-xismu, mill-packages huwa il-persekuzzjoni. Ma mulej jgħidilna taqtawx qalbkom, ifirħu għax taqom hija s-saltina talla. Amen. Mela, ħanitlob, grazzi mulej, naqra fil-qosor illum, grazzi missier tal-imħabba tiegħek u tal-fedeltà tiegħek mulej, grazzi tal-kelma tal-wedit tiegħek li huma iva u amen. Grazzi mulej li huwa inti qatt ma titlaqna, qatt ma tabbandunana u inti qatt ma tfallina mulej. Spiritu Santu hu over inti mulej qaddiż din hija l-kelma tiegħek mulej Ġesu u inti aħdem inti fil-qulub mulej missier flowja inti mulej Ġesu. Halleluja, ħajkun dak li trid inti jekk kif is-sema jkun fuq dil-art għall-glorja tiegħek in Jesus name. Grazzi Ġesu. Mela, dan il-messaġġ huwa il-continuation tal-messaġġ tal-pastor ta' nhar il-Ħadd li xxerja l-pastor b'titlu The Unfailing Love of the Father li bil-Malti tiġi l-imħabba tal-missier li ma jonqos qatt. Mela, u mill-preach laqtitni sentenza li l-pastor qal il-mulej ibbirek il-poplu tiegħu biex iġiblu il-glorja lill-missier. Mela, u t-titlu ta' dan il-messaġġ huwa inti ħadd tibqa' tfaħħar il-mulej, ħadd tibqa' tfaħħar lill-missier wara li tirċievi l-barkiet. Kemm hu importanti aħwa li nfaħruh u li nirringrazzjaw il-mulej. Ħammorru fil-parabola tal-Iben il-ħali li qiegħda nikkota li qiegħda f'Luqa 15-11 min rid kompli miegħi. Mela, u tibda hekk. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir qal lill-missieru, missier, għatini sem li jmiss li mill-ġid, għatini l-wirt tiegħek, għatini semi qallu dan. Issa nafu li inti biex tieħu l-wirt irid ikun hemm il-mewt. Issa da qabad waqt li hu ħaj u disrispett u b'diżonor qabad u mar fuq missieru da qallu isma' tini l-wirt. Hija fiża l-missier. Qisu qed jgħidlu lill-missier isma' jiena lilek ma rridekx imma rrid il-flusek. Sewwa naqra m'hemmx maturità. U hawn hija l-iżbal ta' ċertu waħwa, ta' ċertu Kristjani. Mela, nirċievu fejn nitolbu biex nirċievu xi desiderju fil-ħajja tagħna, jew xi xewqat, jew xi restawrazzjoni fil-ħajja tagħna, jew xi ġob aħjar bil-paga aħjar. U hekk għandna nagħmlu kif tgħidilna l-kelma f'Luqa 11-9-13 tgħidlek itolbu u jingħatalkom, fittxu u sibu, ħabtu u jiftħilkom għax min jitlob jaqla, min ifittex isib, min iħabbat jinfetaħlu. Minnu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta minflok ħuta ħajteħserb, jew jitlob għal ħobża u ħajtieħ ġebla. Mela jekk intom in-nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil-uliedkom ħwejjeġ tajba kemm aktar u aktar il-missier tas-sema jaffjati ħafna dawk li jitolbuh. Amen. U ngħidu lajt dak li tlabt. Lajt irċevejt dak li xtaqt u tant issa mitluf dik il-barka li qlajt u l-fokus tiegħek issa nqalla minn fuq il-mulej u bdejt tiffoka fuq dik il-barka li l-mulej tak. Issa kuntent għax ħadd dak li rid, kuntent fuq il-ħajja ġdida li rċevejt ġob ġdid, issa ħadd tiffoka fuq il-ġob u tagħmel ħiltek kollha biex taħdem anki wara l-ħin ħalli toġob lill-boss il-ġdid u inti qed tara li l-paga qed tiżdiedlek u qed tieħu pjaċir bad bil-paga għax il-paga qed tara aħjar u mingħajr ma taf
tiġi waqajt f'aljenazzjoni, fi spiritu ta' aljenazzjoni, meta inti qed saqbat, qed tiffoka fuq dawk li għandek, l-mulejtak, però inti l-fokus tiegħek lajtu minn fuq il-mulej. Fluqa 16-13 jgħidlek ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien jew tobbot il-wieħed jew tħobb il-ieħor, jew iż-żomma wieħed jew iż-żeblaħ lill-ieħor. Ma tistax taqdi lill-Alla u Mammone, ma tistax taqdi lill-Alla u x-xitan. Mammone huwa dak l-ispirtu ta' flus, dik il-greediness li għandek dik il-greedy li hija idolatrija qudiem il-mulej. Okay? Jew irċevejt fejqan. U fejn qabel kont sobbin u dejjem fil-kelma Alla u tiddikjara l-fejqan fuqek. U hekk għandu jkun. Irċevejt il-fejqan, ħassejtek tajjeb issa, għax irċevejt il-fejqan, saħtek għall-aħjar, rajt li issa tista' tagħmel affarijiet fejn qabel ma kontx tista' tagħmilhom, imlejt ħajtek b'attivitajiet, safar, divertiment, li dawn l-affarijiet ġeluk twarrab lill-missier minn ħajtek, beduk mir-relazzjoni tal-missier. U ma tafx li ġejt orfni spirituali. Jew irċevejt dik ir-restawrazzjoni ma' xi membri tal-familja tiegħek forsi kien hemm xi firda ma' omm jew ma' missier jew ma' xi aħwa naturali jew il-mulej tak xewqa ta' qalbek. Laqqak ma' sieħeb jekk inti mara jew laqqak ma' sieħba jekk inti raġel għax il-mulej Alla tagħna il-laqqa mara għaż-żwieġ, mara u raġel, għalrajt, u mhux mara jew raġel, ma raġel, okay? Il-missier qal lil Adam u Eva morru oktru lil Adam u Eva, mhux lil Adam and Eve, mhux lil Adam and Steve jew Adele and Eve, lil Adam and Eve. Halleluja! All right. Dik kienet naqra side note, mela, u issa irċevejt ix-xewqat ta' qalbek, grazzi mulej. Però issa tant għandek dik il-ħeġġa li trid tiltaqa' ma' dik il-persuna li laqqak il-mulej magħha u inti fissat u tittimli l-ħin tiegħek li tiltaqa' ma' dik il-persuna għax ma tistax toqgħod mingħajra, letteralment tifissajt fuqha, insomma fuq dik il-persuna li hija idolatrija. U inti ġibt idolatrija fil-ħajja tiegħek mingħajr ma taf. Issa, idolatrija ma tfissirx biss li tadura statwa li għandha għajnejn u ma tarax, li għandha widnejn u ma tismax, li għandha ħal u ma titkellimx u jekk tipprova timbutta u taqgħod iħassir f'midbiċċa. Alla tagħna, halleluja, Alla tagħna huwa jirrenja fuq it-tron tiegħu li għandu għajnejn u jara, li għandu widnejn u jisma', li għandu ħal u jitkellem u ħadd mhux se jelbu u jwaqqgħu mit-tron tiegħu. Alla kien jibqa' għal dejjem. Amen. Halleluja. Nispjega naqra wkoll nidħol naqra fid-dettall l-idolatrija. Idolatrija hija meta qed tiġġib xi ħaġa qabel Alla, qed tiġġib ix-xogħol qabel Alla, qed tiġġib il-flus qabel Alla, qed tiġġib statwa, qed tiġġib hobby. Il-priorità tiegħek dejjem qed tittiegħu daw l-ewwel, dejjem l-ewwel daw l-affarijiet. Imbagħad jekk jiġi t-tieni jekk il-mulej jekk. Il-mulej jgħidlek f'Esodu 20, jien hu Alla sidek u ġġibx Alla ieħor għajri. Halleluja, jien hu Alla sidek. Min qallek biex iġġib ħaġa oħra qabli? Ġib lili qabel kollox. Ma tafux li l-mulej jirrikjedi minna li aħna nġibuh l-ewwel u qabel kollox. Ma tafux li l-missier tagħna żewġ mandamenti, ħobb li l-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha u b'moħħok kollu. Amen. Qed inġibuh il-mulej Alla tagħna l-ewwel u qabel kollox. U t-tieni mandament x'qal? Ħobb lilek innifsek? No. Ma għax ħobb lilek innifsek, ħobb ix-xogħol tiegħek, ħobb il-ġob tiegħek le, ma għalx hekk. Iżda ħobb lil lajrek bħalma ħabbejtek jien.
ħobb lil-lajrek, il-mulej jirrikjedi li qabel ma nitolbu dejjem fuqna, mulejtini jek, mulej irritek, mulejtini jek, mulej. Ħobb, itlob għal ħaddieħor. Trid taqla miraklu fil-ħajja tiegħek, trid taqla dak il-barki, trid taqla dak li xewqat, mela ibda itlob għal ħaddieħor għax il-mulej jirridek ma jridekx li inti dejjem egoist dejjem titlob għalik innifsek. Amen. Tafx barka taqa' fuqek meta inti ġib lil-lajrek, meta inti tħobb lil-lajrek qablek. Barka kbira. Amen. Il-missier ma jridniex nkunu egoisti u naħsbu għalina nfusna biss, iżda li naħsbu għal ħaddieħor. U jekk aħna Kristjani u nġorru l-isem ta' Kristu, rridu nimxu fil-passi ta' Ġesu. Meta d-disċipli staqsew lil Ġesu, hawnhekk meta f'dik l-istorja ta' Samaritana, meta Ġesu iltaqa' ma' Samaritana fejn il-bit u qalilha kollox tal-passat u indunat li iltaqat mal-Messija. Hemmhekk kif indunat li iltaqat mal-Messija telqet il-bramel u marret tiġri lejn raħal u tivangelizza raħal sħiħ li iltaqat mal-mulej Alla. U id-disċipli dak il-ħin meta Ġesu kien jitkellem marru biex jmorru jixtru xi ħaġa tal-ikel. U kif raw lil Ġesu ġej qed jitkellem mas-Samaritana daw ma tkellmu xejn. Daw titkellem mas-Samaritana għax dak iż-żmien ma kinux qed jitkellmu is-Samaritani u l-Lut. U insomma mbagħad id-disċipli qalulu Mallem, aħna ġibna x'tiekol, trid tiekol Mallem. U Ġesu tafx qalilhom l-ikel tiegħi huwa dak li nagħmel ir-rieda tal-missier. L-ikel tagħna jekk aħna Kristjani u nġorru l-isem ta' Kristu, jekk aħna nimxu fil-passi ta' Kristu, l-ikel tagħna hu dak li nagħmlu r-rieda tal-missier. Amen. Matta 20:28 qal bħalma bien il-bniedem Ġesu ġie biex ikun moqdi. ħanerġa' ngħidha. Bħal bien il-bniedem Ġesu ma ġiex biex ikun moqdi, iżda biex jaqdi u jagħti ħajtu fidwa għal ħafna. Ħanarblu mela lilna nfusna u nsaqsu qegħdin inħobbuh il-mulej b'qalbna kollha, b'ruħna, b'saħħitna kollha, b'moħħna b'kollu. U x'inhu l-ikel tagħna? Qegħdin nagħmlu r-rieda tal-missier jew qegħdin nagħmlu r-rieda tagħna, ix-xewqat tagħna. Qegħdin infittxu dak li joġob Alla biss. Jew dak xi trid inti u x'taħseb inti u x-xewqat tiegħi. Noqogħdu attenti aħwa minn din it-tip ta' idolatrija, din il-jien hija idolatrija kbira qudiem il-mulej. Noqogħdu attenti minnha. Ħankomplu naraw issa x'ġara lil dan Liben li rrid il-wirt il-barkiet minn qabel u telaq minn dar ta' missieru. U inkompli Luqa 15-12. U l-missier qasmilhom il-ġid. Issa l-missier kien jaf x'ħajjiġrilu lil-Liben imma ħallih. Kien jaf li ħajja jiġi lura. U nkompli 13. Ma kienux għaddew wisq ġranet meta żżerr ġabar kollox u telaq minn beltu, telaq lejn il-pajjiż il-bogħod minn missieru. U hemmhekk berba' ġidu, telaq dan ħaq dak li rid, telaq il-missieru, telaq minn belt, telaq il-bogħod ġo pajjiż il-bogħod minn missieru, hemmhekk berba' ġidu, berba' semu kollu f'ħajja mtajra jgħidla f'ħajja ta' fruwa, f'ħajja ta' vanità u f'ħajja ta' żena. Ħela kull ma kellu. U issa fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħossu ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira il-ħnieżel. U jgħidlek li kien jixtieq kieku jimla żaqqu imqar bil-ħarrub li kienu jieklu il-ħnieżel imma ħadd ma kien jagħtih ara f'liema stat dan filli ma kien jonqsu xejn mal-missier u filli da spiċċa f'dak l-istat ta' ġuħ, f'dak l-istat ta' ħmieġ u irrid jiekol u ma qol għax-xorta ma jistax jiekol għax qed jirrifjutawh li qed mhux qed iħalluh jagħtu l-ikel ta' ħnieżer stess. Dan jirrifletti dawk nies
jew aħwa biex niftehmu hekk. Li xi darba ġew għand il-mulej daqgħu tjubija tiegħu, irċevew l-imħabba tiegħu, irċevew il-fejqan, irċevew dak il-barkiet, irċevew dak kollu. Imma x'għamlu? Waqgħu f'spiritu ta' aljenazzjoni. Spiritu ta' qas spiritwali u dbedu mill-mulej. Proverbji 19:15 las iġib in-nas u l-għażin ibagħat il-ġuħ. Proverbji 20:13 tħobbx l-irqat jgħidlek għax tiftaqar. Iftaħ għajnejk, iftaħ l-għajnejn spiritwali. Itallem it-talim talla, titlaqqat it-talim talla u jkollok ħobs bix-xaba. Proverbju 19:8 min jikseb id-den iħobb lilu nnifsu u min jos laqal ikollu r-rizq. Fejnhom dawk li il-pastor għammet? Kemm għammet pastor b'kollox? Xi 3000 ruħ qed jgħidli. Fejnhom? Fejn qegħdin daw kollha? Possibbli dawn? Daqu tjubija, daqu lid daqu irċevew fejqan, irċevew barkiet. Jista' minn dawn waqgħu f'aljenazzjoni spiritwali, waqgħu fin-nassa tal-għadu u bedhom mill-mulej u bedhom minn dak li għandu il-mulej għalihom. Jista' jkun irċevew barkiet, ħadu dak li rridu u daqshekk u għamlu bħal dawk id-disa lebrużi. Ejja naraw l-istorja tad-disa lebrużi li qiegħda f'Luqa 17:12 u tibda hekk. U Ġesu kif daħal f'raħal iltaqa' magħhom. U Ġesu kif daħal f'raħal iltaqgħu miegħu 10 tirġiel li kienu imġidmin li qagħdu fil-bogħod. U wollew leħinhom u qalu Ġesu, Mgħallem. Għallulhom, sa daw kienet il-bot, ta' ġifieri jekk huma kien hemm, Ġesu kien jagħt hemm, ma kienux viċin tiegħu. U bdew jgħidu, għarfuh li huwa Ġesu, għarfuh li huwa Alla tal-fejqan, Ġesu li jfejjaq, u Ġesu għadu jfejjaq sallum il-ġurnata. Amen. U għallulu, Mgħallem, ikollok ħnina minna. Hekk għallulu. U Ġesu mal-Rom għalilhom għabditu dik il-kompassjoni, kelma waħda għalilhom, morru, uru ruħkom il-qassisin, hekk biss għalilhom. U ġara, huma u sejrin għand il-qassisin kif mandhom Ġesu, indafu, l-10 li huma ndafu. Fiqu mill-ġdin, mela daw x'għamlu? Semgħu, emnu, obdew, u rċevew. Amen. Vers 15 jgħidlek wieħed minnhom ra li fiq, ġifieri l-oħrajn ma rawx li fiqu, għad tgħidek il-kelma li ndafu daw kollha ndafu, imma wieħed minnhom raġa lura b'leħenoli jifaħħar il-Alla. Ixteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu, ġifieri ta' kien min-naħa l-oħra. Ġifieri meta qallu mur uri ruħek lill-qassisin, dak il-sejjer lej qassisin. U Ġesu għadu għen. U meta nduna li qiegħed li fiq, ġi jiġri, waqt li qed jiġri lej l-Ġesu, li d-direzzjoni ta' Ġesu, qed ifaħħar lill-Alla, qed ifaħħar lill-Alla, qed ifaħħar lill-Alla. Sakemm niżel għall-kub tiegħu, niżel f'riġlejn Ġesu u jkompli jfaħħar lill-Alla. Halleluja. Hekk irridu nagħmlu aħna, qed infaħħruh il-mulej, qed infaħħruh. Il-mulej Alla tagħna jixraqlu kull tifħir. U dak iż-żmien issa dan kien ukoll Samaritan, dak iż-żmien l-istess ukoll. U għadhom sallum għal smajt ukoll li ma jistgħux jitkellmux. U Ġesu wieġbu mhux 10 ndafu, mhux 10 fiequ. Fejn huma d-disa l-oħra? Fejn huma? Iwa ma nstabħat min jerġa' lura biex ifaħħar il-Alla ħlif dan il-barrani. U qallu ibqa' sejjer, mind you, issa ibqa' sejjer ġifieri, ibqa' faħħarni, ibqa' ringrazzjani, ibqa' miexi fi triq it-tajba u tidnibx għax qabli jiġrilek qar.
ibqa faħħarni, ibqa glorifikani. Fejnu mad-disa l-oħra? Kolla ġabu skuża. Bħal dak il-sit li stiden il-mistednin għall-ikla. U nistaw narawa wkoll fl-imkien fl-Luqa 14-16. U tgħidlek, meta wieħed raġel għamel ikla kbira u stiden ħafna, ġifieri daħħa jistiden ovvjament tal-qalba, dawk in-nies li jafhom. Tal-qalba, mhux il-barranin, meta ħadd istiden tal-qalba. Okay? U bat il-qaddej waqt l-ikla jgħid lil dawk li kienu mistednin. Ejjew għax kollox issa lest. U kollha jgħidlek biħsib wieħed bdew jaqilgħu l-iskużi u l-gideb. L-ewwel wieħed qallu għax jiena xtrajt biċ-ċar tissa rrid nibni l-flettijiet, rrid nagħmel il-garaxxijiet, rrid nagħmel il-penthouse, rrid nara fejn ħa nagħmel indeffes il-pool issa għadirni tifhimni ma hu inti tifhimni qallu. It-tieni wieħed għax jiena xtrajt karozza racing car ta' issa ħammur nippruvaha għall-far. Tifhimni u inti imma tifhimni ħammur nippruvaw, allura nippruvaw. Liħor kien naqra disgrit, naqra hekk. Allu ara ħanejdlek ara jiena li kemm iżżewwiġt mara, anzi ma żewwiġx xi bankina jew xi siġra, anzi mara żżewweġ. U qallu, isma' ħi ma nistax niġi. Kollha biex iskuża. Hawnhekk jaħasra River of Love ikonna buffet bil-laħam bid-deżert ta' kull nhar terba, kull nhar ta' sibt u kull nhar ta' ħadd, halleluja. Amen. Hawn min għadu jgħid l-mulej, tifhimni u mulej Ġesu, jgħidlek fejn nifhmek jien. Fejn qiegħda fil-kelma tiegħi li jiena qed nifhmek. Ma jifhmekx ta'. Il-mulej jgħidlek ejja. U mhux joqgħod tiġib l-iskużi għax hekk tifhimni ta' tfex nifhmek qed ngħidlek ejja. Amen. Ejqa fi gdeb, jgħidlek il-mulej, ejqa fi gdeb, tikdibx iżjed għax jien naf kollox. Huwa jien li ħlaqt is-sema u l-art, huwa jien li ħlaqt il-widnejn. Inti taħseb li jiena li ħlaqt il-widnejn ma nismax. Inti taħseb li jiena li ħlaqt l-għajnejn ma narax. Inti taħseb li xejn mu moħbi qudiemi jgħid il-mulej. Tikdibx iżjed, tikdibx għax jien naf kollox. Xejn mu moħbi qudiemi. U int li qed tisma' ma nafx din imma int li qed tiġġib il-gideb dejjem il-gideb qed tuża persuna fin-nofs qed tiddaħħalha fin-nofs u qed tgħid mitwaħħal fiha li qed twaqqak milli tiġi hawnhekk u qed tikdeb fuqha, tibqax tikdeb. Qed jgħidlek il-mulej tibqax. Indem qabel ikun tard wisq. Nkompli għalhekk dak il-qaddej ġie lura u wara b'dan kollu li nsidu, imbagħad sit id-dar saħan ir-rabja u qal il-qaddej tiegħu oħroġ malajr fit-toroq u fis-sqaqijiet tal-belt u daħħal hawn il-foqra, il-matubin u t-sopa polomja. Jekk il-mistednin ma jridux jiġu, mela ġib il-barranin. Il-qaddej qal sidi, sar kif ordnajt int u qataw il-wisa. Is-sid qallu oħroġ fit-toroq il-modijiet u ġellhom jitlu biex dari tintela. Għax ħadd minn dawn l-irġiel li kienu mistednin ma jduq mill-ikla tiegħi. U marru ġemma ta' nies. Vers 33. Hekk mela jekk kull wieħed minnkom ma jitlaqx kull ma għandu u ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Ifisser li jekk wieħed ma jġibx il-mulej l-ewwel fil-ħajja tiegħu ma tistax tkun id-dixxiplu talla. Vers 27, jekk ma tarfax salibek u tiġi warajja ma tistax tkun id-dixxiplu tiegħi. Mhux qed ngħid li titobot lil ommok jew tobot il-mistriek jew tobot il-familja, imma qed ngħid li għax anke lil għadu rridu nħobbu sewwa, imma qed ngħidlek li ġib il-mulej qabel kollox. Din li għal-mowili. Meta tkun fid-dinja aħna nafu nħobbu daqshekk. Sewwa? Nafu nħobbu daqshekk. Meta tiġi għand il-mulej,
inti ħatibda tkun taf tħobb daqshekk. Allura dik l-imħabba li taf tħobb daqshekk inti ħadd tkun kapaċi tija li ħaddieħor dik l-imħabba. Amen. Nerġgħu nduru lejn il-parabola tal-iben il-ħali, vers 17, fejn issa naraw li issa daħħal fih innifsu dan. U qal, il-lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xeba u jien ibnu, għax da xorta baqa' ibnu sewwa għalkemm telaq, hija tawn immut bil-ġuħ. Ħanqum. U mmur għand missieri u ngħidlu missier dnibt kontrikta, dribt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żobni wieħed bħala l-lavran tiegħek. U dak hekk għamel, telaq għand il-missier, iżda kif kien għadu fil-bot, il-missier lemħu u tħassru. L-imħabba tal-missier lemħu u tħassru. Tħassru jaraħ ġej f'dawk il-ħwejjeġ mqattajn, f'dak il-irqi għax ma kellu xikol, maħmuġ, sandli mqatta, min jaf xriħa kellu fuqu, għall-lavorja missier ma xammux għax raħ mill-bot. U qed nimmaġina, il-missier jgħidlek bġirja waħda mar ixtaħed fuq u janqu. U qed nimmaġina li l-missier u l-liben jitanqu flimkien u jikbu flimkien. Kemm iktar u iktar il-missier tas-sema janqek u jħadnek miegħu u jħadnek ma' qalbu. Int li xi darba doqt it-tjubija tiegħu, int li xi darba rċevejt il-fejqan tiegħu u warrabtu, int li rċevejt il-barkiet tiegħu u njorajtu. Il-missier għadu jistennik bit miftuħa għax jaf li ma statijat, jaf li ma stat ta' faqar spiritwali int, jaf li ma stat ta' ħwejjeġ maħmuġin għandek, jaf kemm inti spiritwalment inti. Revelazzjoni 3:14, dan jgħid l-ammen, ix-xut fidil veru, minnu il-bidu tal-ħolqien Alla. Jien naf l-emejjel tiegħek, naf li la inti kiesaħ laqqas ħum, tgħid li tħobbni, imma qalbek il-bot minni. Xtaqtek li tkun viċin tiegħi, jgħid il-mulej, iżda int tgħid jiena għani, jiena stanejt, jiena ma jonqosni xejn. Ma tafx jgħidlek il-mulej li inti msejken, li inti u ta' min jitħassrek, li inti fqir u għama u werri. Jien nagħtik parir biex tixtri il-mulej jgħid. Min għandi deb imsoffi bin-nar li hija il-kelma Alla, deb imsoffija fin-nar. Ħalli tistana, ħalli kollok il-bies abjad u tatti lajb tal-erra tiegħek u wkoll ingwent ħalli tidlek għajnejk u tkun tista' tara, ġifieri li għajnejk jinfetħu spiritwalment u tkun tista' tara spiritwalment. Lil dawk li nħobb jiena nwiddeb u nrażżan mela tħeġġeġ u indem kif għamel liben il-ħali u u mur lura għand il-missier. Ara jien fil-bib qiegħed inħabbat. Jekk xi ħadd jismani u jiftaħ lil bib, il-mulej qed jħabbat, iftaħlu qalbek. Ħalli u jidħol għandek u jgħidlek nikol miegħek u jikol u jikol miegħi. L-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi, l-istess kif jien Ġesu meta rbaħt qatt ma' ġenb il-missieri fuq it-tron tiegħu. Ejja lura fih dan il-missier. Għax il-missier qed iwissik, la tibqax iġġib skużi iżjed, la tibqax tħossok ikkundannat kif ħassu liben il-ħali u qallu ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, x'qed tgħid ibni, x'qed tgħid binti jgħidlek il-missier. Infatti dan il-missier ta' din l-istorja dar lejn il-qaddejja jgħidlek tiegħu u qalilhom ġibulu l-isbaħ libsaw libsu ilu. Ġibulu ċurket f'sebaw il-patt il-ġdid, ċurket tal-patt. Bidlulu s-sandli, nafu li s-sandli huwa r-riġlejn l-Evanġelju, il-paċi tal-Evanġelju, li meta inti tintella bil-kelma tiegħek il-kelma timlik bil-paċi sopranaturali. Ġibu oġol li msemmen u qtluh, ħaniklu u nagħmlu festa.
Għax dan ibni kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u issa nstab u bdew jagħmlu festa. L-istess ħaġa, kemm iżjed u iżjed il-missier jagħmel festa meta jara bint ġejja lura fid-dar tal-mulej. Kemm iktar u iktar il-missier jifraħ u jagħmel festa ma jara iben ġej lura. Halleluja. Il-missieru l-anġli jagħmlu festa bikom. La tħallix l-għadu jfessilek widnejk. La tismax il-negattività tal-għadu. La tħallix ikompli jbedek mill-imħabba tal-missier għax ħatitlef ruħek. Tkomplix tibqa' f'aljenazzjoni spirituali. Dak huwa l-għadu li qed iġiblek affarijiet f'ħajtek biex jittelfek, biex ibedek mill-imħabba ta' Kristu, mill-intimità ta' Kristu, u biex ma tirċivix dak li għandu għalik il-mulej, u biex jieħdok miegħu fl-infern. Tħallix. Infakrek li l-infern hu maħluq għax-xjaten biex ix-xjaten jiġu huma ikkastigati. Imma meta minn wara l-waqgħa ta' Adam dineb kontra Alla, ġab is-saħta, il-bniedem inqata' minn Alla. Ix-xjaten hemmhekk bdew ikkaxkru l-erwieħ fl-infern. Biex minflok ix-xjaten jiġu kastigati, l-erwieħ jiġu kastigati. U fl-infern ir-ruħ tmur bis-sensi kollha li tara, li tisma', li tħoss kollox. Li huwa post orribli, post ta' nar li kontinwament għall-eternità. U kien għalhekk li fl-imħabba kbira tiegħu il-missier bat lill-ibnu waħdini biex kull min jemmen u jobdi ma jintilifx, ma jispiċċax fl-abissi tal-infern, iżda jikseb il-ħajja ta' dejjem. Ġesu huwa triq il-ħajja u l-verità. Ġesu għamel il-wej għal-ġenna biss. Ġesu rikonċiljana mal-missier permessa dak xamel u għalina fuq is-salib 2000 sena ilu. Iżda jekk inti warrabt il-mulej, Alla stess warbek u tibqax tistħi mill-isem ta' Ġesu għax hu stess jistħi minnek. Imma fi ħnina tiegħu qed iwissik ejja lura ibni, ejja lura binti, għax il-ħnina tiegħek hija ġdida kull filgħodu jgħid il-missier. Erġa' ibda faħħarni jgħid il-mulej. Erġa' ibda naqat mal-familja tiegħek. Erġa' ibda naqat ma' ħutek li huma uliedi wkoll. Għax jien il-mulej Alla ta' ordni u Alla ta' għaqda. Id-diżordni u l-firda mhumiex ġejjin minni. Inaqat lura ma' ħutek, ħallibsek il-ħwejjeġ ġodda, ħantik ħajja ġdida, ħantik iċ-ċurket f'subajk, ħanbiddillek is-sandli. Ejja lura jgħid il-mulej, u ma jkun joqsok xejn. Amen. U intom, hawnhekk li qegħdin hawnhekk, jekk qed titolbu għall-barka għal xi fejqan, ixini restawrazzjoni, ħatibqa' tfaħħar il-mulej, ħatibqa' tigglorifikah fil-ħajja tiegħek, jew ħataljena rasek kompletament u daqshekk ħadd dak li ħadd u tlaqtu. Ma jistħoqlux hekk il-mulejta, il-missier ma jistħoqlux hekk. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu biex inġibulu glorja. Ħaġġiblu glorja wara li jbirkek il-mulej. Lut 12-14. Fitxu slim ma' kulħadd u l-qdusija li mingħajra l-ebda bniedem ma jara l-mulej. Iftħu sewwa għajnejkom li ħadd ma jibqa' lura mill-grazzja t'Alla, li l-ebda tamrar ma jinbet fostkom, li ġib it-taħwit u li bih ħafna jitħassru. Ara li ħadd fostkom ma jkun żini u bla Alla bħal Eżaw li għall-ikla waħda bih id-dritt tiegħu bħala t-tifel il-kbir. Għax intom tafu kif wara meta rrid jiret il-barka ġie mwarrab, ma sabx mezz ta' ndima għad li fittixa bit-tixrid ta' dmuħ. Ftakru lejn min ersaqtu. Aħna rsaqna aħwa
lejn muntanja ta' Sion, lejn il-belt tal-ħaj, lejn Ġerusalem tas-sema, lejn il-numru kbir ta' anġli, lejn il-ġemma ta' uliet li isimha miktub fis-sema, lejn Alla li mħallef ta' kulħadd, lejn Ġesu il-medjatur tal-patt il-ġdid, lejn id-dem imxraxxax ta' Ġesu li jitkellem b'mod aqwa minn dak ta' Abel. Halleluja. Qisu li ma twarbux lil dak li qiegħed ikellimkom. Għax jekk ma ħelsuwix dawk tal-li warbu l-min kellimkom fuq l-art, wis aktar ma neħelsuwix aħna jekk inwarbu il-min ikellimna mis-sema. Mela ħanroddu l-ħajr il-Alla għax aħna ħadna s-saltna li ma titħarrikx u ħannatuh qima li toġbu u li tixraqlu bil-ġieħ u bil-bisra tal-Alla. Aħwa, dak huwa il-messaġġ li ħareġ mingħand il-mulej. Nixtieqkom li tqumu bil-wifqa u jekk hawn xi ħadd ġdid anka ta' fuq il-Facebook, nixtieqkom li tgħidu din it-talba, speċjalment din it-talba tas-salvazzjoni, nixtieqkom li tgħiduha verament minn qalbkom, iftħu qalbkom għal-mulej, iftħu dak il-bib għal-mulej ħalli jammar fikom u għalqu għajnejkom u għejdu hekk. Għidlu missier, jina nemme b'qalbi kollha li Ġesu miet u nistqar fommi li Alla għajmu mill-imwiet. Illum naraf li jien xejn mingħajr Ġesu. Għalhekk nindem minn dnubieti u naċċetta lil Ġesu bħala s-Sid u s-Salvatur. Irrid li nħobbok qalbi kollha, b'moħħi kollu, b'saħħti kollha u b'ruħi kollha. Irrid inġib lilek l-ewwel u qabel kollox. Irrid li noġob lilek biss Mulej Qaddis, għax huwa inti tajtna l-aħjar għalija Ġesu. Grazzi Ġesu. U intom il-mulej qed iwissikom għamlu bħalli ben il-ħali qam u marant il-missier. U l-mulej il-missier fil-ħnina tiegħu qed iwissikom qumu u wejjew għand il-missier. Qumu u l-missier lest jannaqkom u jħaddankom miegħu. Amen. Nistidinkom biex tiġu hawnhekk kull nhar ta' Erba' u kull nhar ta' Sibt fis-7 ta' filgħaxija li huwa bil-Malti u kull nhar ta' Ħadd fl-10 ta' filgħodu. Inaqdu magħna. God bless you and we love you all. Thank you.